ħuti Maltin. Għada huwa jum l-Imnarja, waħda mill-isbaħ festi fit-tradizzjoni nisranija tal-poplu Malti. Festa li kienet ilha għal mijiet ta' snin dejjem ċelebrata mill-poplu Malti kollu kemm hu. Festa li l-gvern soċjalista neħħa milli l-poplu Malti jiffesteġġa kif tant kien ilu jiffesteġġa għal sekli sħaħ. Però fit-12 ta' Diċembru 1981 il-poplu Malti fil-maġġoranza assoluta tiegħu ivvota għal programm tal-Partit Nazzjonalista. U f'dan il-programm hemm imniżżel li gvern nazzjonalista jerġa' jagħmel festi pubbliċi dawk li huma parti mit-tradizzjoni kulturali ta' pajjiżna. U fost il-festi msemmija hemm il-festa tal-Imnarja. Tgħidu li intkom hemm raġuni għaliex il-poplu Malti għada għandu jieqaf milli jaħdem. Iva hemm raġuni għaliex. Għaliex mhuwiex sew li gvern li jipprova b'kull mod issa jsejjaħ ħaġa, issa jsejjaħ is-siġġijiet, issa jsejjaħ il-kelma tal-Kostituzzjoni, issa jsejjaħ l-ispirtu tal-Kostituzzjoni, jsejjaħ kollox barra ħaġa l-iktar ħaġa importanti. Fil-Kostituzzjoni hemm miktub Malta hija Repubblika Demokratika. U xi ġustifika gvern? Jiġġustifika gvern huwa meta għandu warah il-maġġoranza tal-poplu. Gvern bħalma hemm illum li m'għandux warah il-maġġoranza tal-poplu hija jiċċaħħad lill-poplu mis-sustanza tad-demokrazija dak illi jara li titwettaq fih ir-rieda tal-maġġoranza. U allura il-Partit Nazzjonalista wara li dobna nieħdu paċenzja għal xhur u xhur, wara li l-gvern li hemm illum qed jiċċaħħad lill-poplu minn dik il-maġġoranza li huwa wera li għandu fiduċja fiha fil-Partit Nazzjonalista, fil-programm li huwa għalih ivvota, wara li l-gvern li hemm nesa li huwa m'għandux il-mandat tal-poplu biex jigverna, aħna derilna illi għandna nieħdu l-okkażjoni ta' għada il-festa tal-Imnarja biex ngħidu il-poplu din il-festa rieda, il-poplu din il-festa li tiċċelebra ejja nagħmluha simbolu ta' reżistenza kontra gvern li qed jigverna kontra ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. Simbolu ta' reżistenza kontra gvern li avolja jaf li qiegħed hemm bis-siġġijiet ma mhux qiegħed hemm bis-saħħa tal-maġġoranza tal-poplu Malti. Din il-festa illum qiegħda ssir simbolu tar-reżistenza tal-poplu Malti għal min jrid jigverna kontra ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. Kien verament patetiku min ipprova jgħid fil-Parlament illi aħna qed nigvernaw, aħna qegħdin hemm fuq, aħna nieħdu passi dixxiplinarji kontra l-ħaddiema impjegati tal-gvern, kontra l-ħaddiema tal-parastatali jekk dawn għada ma jmorrux għax-xogħol. U nafżawh il-dan il-gvern li qed jigverna kontra ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. Il-ħaddim Malti għandu id-dritt jimmanifesta l-volontà tiegħu demokratika, il-ħaddim Malti għandu dritt juri illi huwa mhux qed jaqbel ma' gvern li qed jaħkem lil poplu avolja l-maġġoranza tal-poplu Malti ma tridux, u jekk jisiru xi azzjonijiet kontra l-ħaddiema
illi jkunu rridu jfissru dir-rida tagħhom għad-demokrazija, għall-libertà, rridu jfissru minn din il-festa simbolu ta' reżistenza kontra min qed jaħkmu kontra ir-rida tal-maġġoranza tal-poplu, jekk isiru xi miżuri eċċezzjonali kontra dawn il-ħaddiema li jkunu wieġbu għas-sejħa ta' pajjiżhom, il-Partit Nazzjonalista neċessarjament jkollu jirreaġixxi u jiddefendi bis-saħħa kollha li ttieħ il-maġġoranza tal-poplu li għandu warah kontra kull vittimizzazzjoni li jista' jsiru kontra dawk il-ħaddiema Maltin li wieġbu u se jwieġbu għas-sejħa ta' pajjiżhom. Għalhekk huwa patetiku min jipprova jeddet lil ħaddiem Malti b'azzjonijiet dixxiplinarji. Aħna ngħidulhom għodu attenti, ħallu l-poplu bil-mezz ta' reżistenza passiva, bil-mezz ta' diżobbedjenza ċivili jifisser il-fema tiegħu kontrarja għal qed jaħdmu kontra r-rieda tal-maġġoranza tiegħu. Għodu attenti, tamlux mod illi min jipprova jaħkem lil poplu kontra r-rieda tal-maġġoranza tqeduh il-poplu f'pożizzjoni illi ma jibqax kif aħna rridu, kif aħna dejjem għadnilu, kif aħna dejjem ninsistu illi reazzjoni tiegħu tkun biss ta' reżistenza passiva, tkun dejjem biss ta' diżobbedjenza ċivili. Hekk hemm bżonn li l-poplu Malti jirreaġixxi b'reżistenza passiva, diżobbedjenza ċivili. Tqeduhx il-poplu Malti pożizzjoni differenti minn di kontra min qiegħed jaħkmu kontra l-volontà tal-maġġoranza tal-poplu. Qatt jgħaddu żmien u l-poplu jagħti il-ġudizzju tiegħu fuq min qed jipprova jaħkmu kontra r-rieda tiegħu. Aħna dali għandna x'ngħidulkom ħaddiema Maltin. Għamlu d-dover tagħkom lejn pajjiżkom. Dan qegħdin ngħidulkom aħna mhux fisem il-Partit Nazzjonalista biss. Ma da qegħdin ngħidulkom prinċipalment fisem il-libertà, fisem id-demokrazija. Ħarsu madwarkom ftit u għajdu u kulħadd tifhimha. X'jiġifieri hemm gvern illi qiegħed jiggvernah lil Malta. Hemm gvern li jgħid illi jrid josserva il-Kostituzzjoni li tajt li Malta hija Repubblika Demokratika. Ma kif tista' tkun verament gvern demokratiku jekk int ma turix illi għandek il-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu? U x'verdet ikbar jista' jkollok meta 51% tal-poplu għallek warrab, int m'għandekx tiggvernani, m'għandix iktar pjaċir bik. Għalhekk għada il-ħaddiem Malti si jagħmel simbolu ta' reżistenza. U għalhekk għada il-ħaddiem Malti mhux se jmur għax-xogħol. Hemm min qed jeddu l-ħaddiem Malti, hemm min qed jibbeżżaw il-ħaddiem Malti. Però il-ħaddiem Malti jaf illi meta huwa se jagħmel dan il-ġest ta' reżistenza qed jagħmlu għax hu qed jemmen f'ħaġa li hija ikbar minna l-koll. Is-sens tagħna ta' libertà, il-volontà tagħna li jkollna demokrazija tal-fatti u mhux demokrazija tal-kliem. Qatt jgħaddu snin u l-ħaddiema li ma jkunux marru għax-xogħol għada qatt jiftaħru tas-sew jgħidu aħna konna fost dawk li ħadna dak il-pass u għadna jagħmlulna x'jagħmlulna, jew aħjar jippruvaw jagħmlulna x'ippruvaw jagħmlulna, aħna derilna l-interessi ta' pajjiżna jiġu verament l-ewwel u qabel kollox. It-tfal li ma jmorrux l-iskola għada għad jgħidu aħna ma konniex morna skola fid-29 ta' Lulju 1982. Ma morniex l-iskola mhux għax aħna ma nemnux fl-iskola, mhux għax aħna ma rridux immorru l-iskola, ma għamilna dan biex anki aħna ta' tfal, ta' skulari, ta' studenti li aħna ridna nagħtu l-eżempju li aħna rridu li f'Malta issaltan verament id-demokrazija, titwettaq verament ir-rieda tal-maġġoranza.
lil-nisa tad-dar ngħidulhom tmorrux għada tixtru, tmorrux għadam tal-ħwienet. Għada huwa ġjum ta' festa għall poplu Malti, il-festa tar-reżistenza kontra min qiegħed jaħkmu kontra l-volontà tal-maġġoranza tal-poplu. Jien naf illi xi ħud minnkom jikunu jistgħu jgħaddu minn problemi serji. Naf li xi ħud minnkom għandkom id-diffikultajiet tagħkom għal għada, ma jien naf iżjed minn dan. Naf illi meta intkom ġejtu fuq il-fosos ħadtu ħalfa, għamiltu weda ma'kom minfuskom illi intkom dan il-pajis tagħna, din l-art ħelwa, l-om li tatna sima, irriduha verament igvernata minn gvern li kollu warah il-maġġoranza tal-poplu. U aħna rridu illi tinstab soluzzjoni għal pajjiżna mill-iktar fis, fl-interess tal-ħaddiem, fl-interess tal-familja Maltija, fl-interess tal-ekonomija ta' Malta, fl-interess tal-libertà ta' Malta, ninsibu soluzzjoni illi fiha l-poplu Malti ma jibqax maqsum. Soluzzjoni illi inwasslu l-pajjiżna li jkollu elezzjonijiet biex permezz ta' dawn l-elezzjonijiet ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu titwetta. Ma nixtiequx naraw iżjed dowmien, iżjed telfim ta' żmien għal kull ġurnata li fiha il-maġġoranza tal-poplu Malti tkun imċaħħad u tkun imċaħda mill-gvern li jatellat, dik hija ġurnata ħażina, dik hija ġurnata kontra l-interessi tad-demokrazija u tal-libertà f'Malta. Għalhekk, ħuti Maltin, meta għada intkom ma tmorrux għax-xogħol, meta intkom studenti u skolari ma tmorrux l-iskola, meta intkom ma tmorrux tixtru mill-ħwienet, intkom qegħdin tagħmlu ġest li jfisser il-poplu Malti jiġi kemm jiġi imeddet, ħadd u ħadd bebda teddid ma jista' jiġħadlu ir-rida tiegħu li jkollu d-demokrazija li tfisser dak fejn titwetta ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. Intkom qatt tiftakru fil-jum id-29 ta' Ġunju 1982 u għattajdu anki jien tajt semi f'dikinhar. Anki jien għamilt semi biex titwetta il-bidla f'Malta. Għaliex jien bħalkom il-koll nemnu illi meta għada qed nagħmlu dan il-ġest ta' reżistenza qegħdin inwettqu dak li nemnu fih il-koll, li l-libertà tiġi l-ewwel u qabel kollox. U għall-libertà l-ewwel u qabel kollox il-poplu Malti għamel qed jagħmel u lest biex jagħmel sakrifiċċji għax jaf li għamdu l-kawża hija ġusta u li se jirbaħ u jirbaħ żgur. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd jisbaħ ħada jum ta' reżistenza u jum li qatt niftakru fih bħala l-jum is-sija tal-Maltin.